Fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt seħħ terremot qawwi fil-Marokk li f'inqas minn 24 siegħa diġà ħalla aktar minn 1000 persuna mejta waqt li mijiet oħra indarbu. Il-terremot seħħ għal ħabta 11 ta' filgħaxija il-lokali u kellu qawwa ta' 7.2 fuq l-iskala Richter fejn affettwa l-aktar il-villaġġi fir-reġjun Muntanjuż Atlas. Anke il-belt storika ta' Marrakesh intlaqtet ħażin ħafna. Dan ħalla eluf kbar ta' persuni bla saqaf fuq rashom waqt li bliet spiċċaw bla dawl u servizzi bażiċi waqt li parti sew mill-infrastruttura inqerdet kompletament. One News kellem mad-deputat Laburista Edward Zammit Lewis li bħalissa flimkien ma' qrabatu jinsabu qalb tala f'dan il-pajjiż u ma jinsabu qawwin u sħaħ u ma kienu f'Marrakesh din il-ġimgħa u allura fost l-aħħar li rawa fuq saqajja. Konna nafu b'żewġ familji oħra li kienu Marrakesh ikkuntattjajnihom ukoll insabu sejf u jidher li hemm moviment ta' nies illi turisti speċjalment qed jiġu lejn it-Tramuntana, ġifieri qed jiġu lejn in-naħa ta' Tanġir fejn hawnhekk imbagħad għandek konnettività bl-ajru lejn l-Ewropa. U għannota s-sitwazzjoni kif inhi f'dan il-pajjiż u l-biża li ħakmet lin-nies minkejja jinsabu kilometri il-bogħod minn fejn ġara it-terremot. Però s-sitwazzjoni ġenerali lill-Marokkini ovvjament inkwetati għaliex kien skont ma tkellimt magħhom ukoll kien terremot ta' ċerta magnitude li ilhom 20 ta' snin ma jesperjenzaw f'pajjiż illi jrid ngħid qed jimxi ħafna bħala pajjiż fin-nord tal-Afrika qed jimxi ħafna il quddiem anke fejn jidħol ta' żvilupp ekonomiku u ta' infrastruttura. Sorsi mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin ikkonfermaw ma' News li 11 il-Malti għamlu kuntatt mal-konsulat ta' pajjiżna fil-Marokk fejn fortunatament ħadd minnhom ma ndarab. One News jinsab informat ukoll li dawn il-persuni se jirritornaw lura lejn pajjiżna il-ħadd waqt li oħrajn għaddejjin b'arranġamenti biex jiġu lura nhar it-tnejn. Min filmati li nxterdu fuq il-medja soċjali ħareġ ukoll li mijiet ta' persuni fi bliet madwar il-pajjiż minnu fih irrikorrew għall-appelli biex jagħtu id-demm fl-għajnuna lil dawk midruba. Bosta reaġixxew għal din l-aħbar traġika fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela fejn f'kitba fuq il-medja soċjali wassal messaġġ ta' solidarjetà lejn il-poplu Marokkin u tenna l-ħsibijiet tal-poplu Malti huwa mal-pajjiż Afrikan. Il-President ta' Malta George Vella f'kitba fuq il-medja soċjali ukoll esprima n-niket tiegħu għal din l-aħbar.